Il-kumpanija Trelleborg din is-sena għalqet 50 sena topera f'Malta. Illum din timpjega ma' 600 impjegat, b'60 minnhom ilhom jaħdmu hemm 40 sena jew aktar. Fl-aħħar sena it-Trelleborg impjegat mal-150 ħaddiem ieħor u dan sabiex tlaħħaq mal-produzzjoni tal-25 miljun O-ring li tipproduċi fil-ġimgħa. Dalgħodu delegazzjoni laburista mmexxija mill-mexxej laburista Joseph Muscat żaru l-fabrika f'Ħalfar fejn setgħu jsegwu mill-qrib il-produzzjoni tal-O-rings li mbagħad jiġu esportati fis-swieq barranin fosthom fil-Ġermanja, Franza, l-Italja, l-Istati Uniti u anke l-Ġappun. Kalli ġiet Malta 50 sena ilu u kibret u żviluppat hawnhekk fuq żewġ affarijiet importanti, il-ħaddiema u t-taħriġ kontinwu fil-ħaddiema, kif ukoll l-investiment dirett fil-makkinarju ħalli dejjem iżid il-produttività tibqa' kompetittiva. Ovvjament għandha valur ekonomiku importanti ħafna mhux biss għall-ekonomija, anke għall employment, għal jobs u għal settur tal-industrija, settur li l-Partit Laburista jagħti ħafna importanza meta jara mbagħad illi kien hemm industrija bħal Trelleborg illi tul dawn is-snin issa ilha 50 sena u Malta għamlet suċċessi kbar. 3 snin ilu l-kumpanija Trelleborg intlaqtet ħażin mill-kriżi ekonomika. Minħabba li naqas il-beħ tal-karozzi ġodda, naqas il-beħ tal-O-rings li l-kumpanija tipproduċi u tesporta minn Malta. Iżda din il-kumpanija li twaffqet f'Malta f'Mejju tal-1961 l-ewwel bħala l-Malta Rubber u wara d-Dawti irkuprat f'dan is-settur ta' eċċellenza.